Tal-mediċini, problemi legali. Meta ħatati il-trattament kollu b'xejn, ħajkollok rebus totali. Ma tistawx tagħmluha. Wara li l-Labor ħareġ kontra l-proposta tal-Partit Nazzjonalista il-mediċini tal-kanċer ikunu kollha blaħlas qed tkompli tirrenja l-konfużjoni fil-Partit Laburista u ħadd ma jista' jifhem x'in il-pożizzjoni uffiċjali. Bil-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri jinħeba wara dak il qal il-Prim Ministru. L-għonnet il-ġino kawki kwotajtuħ biċċa żgħira minna mid-diskors kollu jinsegwejtu. Stanurik il-klip jekk trid għaliex qal li mhux possibbli, ħajkun hemm problema ta' procurement, problema legali, għal li ovvjament mhux possibbli allura tiġi awtomatikament li ħriġtu kontra il-mediċini tal-kanser. Nista' nirrispondik. Mela. Jiena kont ukoll waqt konferenza stampa li jekk Minister żball-kont inti wkoll ġurnalista. U staqsejt flimkien mal-kollega tiegħek l-istess mistoqsija l-Prim Ministru. U tak risposta ta' madwar 4 minuti, spjega dettaljata mhux biss fuq il-mediċini iżda wkoll fuq il-proġetti. Ovvjament m'għandix iktar differenza mir-risposta li nagħmel li nerġa' nirreferik jekk mhux ser żball l-bieraħ kien jiġifieri risposta da friska ir-risposta. Dan meta fil-verità Roberta Bella fl-ebda ħin ma kundanna dak illi qal Gino Kawki u l-Labor ma ħareġ l-ebda stqarrija uffiċjali. Ma dan l-istazzjon Silvio Xkembri ddikjara b'mod qarrieq illi l-Gvern diġà qed jagħti l-mediċini kollha tal-kanċer meta dan mhux veru. Aħna diġà nagħmluha. Intomx qegħdin tagħmluha li hemm pazjenti li pereżempju 3 cycles ta' chemotherapy tiġihom 15,000 euros u mbagħad ikunu msiken qegħdin jitolbu illi il-Malta Community Chest Fund jirnexxiela tħallasilhom, jiġifieri żgur li mhux qed issir kollha b'xejn. Allura ħanerġa' ngħidlek inti favuri li jkunu kollha b'xejn jiġifieri. Jidher li dak li għadni kif spjegajtlek jew ma fimtux jew ma tix tifhmu. U baqa' jattakka l-Net News minn flok iwieġeb id-domandi. Sentejn ilu minkejja li l-Ministru tal-Ekonomija u jidher li fuq l-ekonomija ma tkunx mistoqsijiet x'tagħmlu u juri n-nuqqas ta' ħsieb ekonomiku. Jasrab daqshekk qed insaqsik mistoqsija serjissima, antix dawn hemm il-ħajja tan-nies fin-nofs. Tipprova tilagħba tal-miskina miegħi, all right? Intant staqsejnieh ukoll dwar Rodrigue Galdes u l-akkużi illi ju ivvota kontrih fl-eżekuttiv biex ma jikkontestax fejn Xkembri bil-mod kif weġibna konferma illi ju ivvota fl-eżekuttiv. Kif kont ivvutajt inti fil-konfront ta' Rodrigue Galdes? Jidher li tant kemm tkun fil-vojt li tibqgħu titkellmu fuq il-kwistjoni ta' Rodrigue Galdes. Jiena dak li jsir fl-eżekuttiv, ovvjament mhux ħanġi nitkellmu miegħek. Xejn Riolo għal Net News.